1978, 6 ta' Awwissu. Giovanni Battista Montini, jew aħjar Papa Pawlu VI, jieħu l-aħħar nifs ta' ħajtu wara 15-il sena jmexxi l-Knisja Kattolika. Meta jmut Papa, issir elezzjoni bejn il-kardinali biex jaħtru Papa ġdid. Din l-elezzjoni ssir fil-Kappella Sistina, fil-Malu, b'mod mill-aktar sigriet, u hija magħrufa bħala konklavi. Il-kardinali jiddiskutu, jivvotaw, u wara kull votazzjoni il-voti jinħarqu. Jekk ma jkunx inħatar Papa, mal-voti fin-nar tiżdied kimika apposta biex id-daħna fiċ-ċumnija titla' sewda. Id-daħna fiċ-ċumnija hija l-unika sinjal lil pubbliku li għad m'hemmx deċiżjoni. Jekk il-votazzjoni tkun ħatret Papa, il-voti jinħarqu bla kimika biex id-daħna bajda turi lid-dinja li nstab Papa ġdid. Awwissu tal-1978, il-Kardinal Karol Wojtyła jieħu sehem fil-konklavi. Ir-raba votazzjoni tagħżel il-Kardinal Albino Luċjani bħala Papa. Huwa jagħżel l-isem ta' Giovanni Pawlu l-ewwel bħala rikonoxximent lejn iż-żewġ papiet ta' qablu. Kien Papa li 50 ġranet seraq qalb id-dinja kollha bit-bissima tiegħu, bl-umanità tiegħu, bl-umiltà tiegħu. Kien Papa li jitkellem bil-lingwaġġ tal-poplu u li jagħmel bidliet kbar biex il-Knisja tkompli taġġorna lil anfisha ma' żminijiet. Iżda dawn il-bidliet ma kellux jagħmilhom. Specialmente noi di Chiesa dobbiamo chiederci: abbiamo veramente compiuto il precetto di Gesù che ha detto ama il prossimo tuo come te stesso? Wara biss 33 ġurnata bħala Papa, Ġwan Pawlu l-ewwel imut ukoll. Id-dinja ma stenniċ li dan il-papat ikun daqshekk qasir. Din il-mewt ħabta u sabta anqlet ħafna teoriji. Kien hemm min moġbux il-bidliet li jagħmel u qabillu li l-Papa jmut. Il-fatt li ma saritx awtopsja kompla anqal is-suspetti. Imma ebda Papa qatt ma saritlu awtopsja. Li nafu li l-Papa ta' tbissima wara ftit aktar minn xahar għadda l-paġni tal-istorja. Il-mewt tal-Papa fissret li kellu jsir konklavi ieħor. U għal dan il-konklavi bħala kardinal Karol Wojtyła jattendi wkoll. F'dan il-konklavi Karol Wojtyła jidħol kardinal u joħroġ Papa. Habemus Papam! Sancte Hermane Ecclesiae Cardinalem Wojtyła. Papa mhux Taljan wara 4 sekli u nofs. U l-ewwel Papa Pollak ta' 58 sena, Karol Wojtyła jsir it-tieni li żar Papa fl-istorja. Huwa jagħżel l-isem ta' Ġwan Pawlu II. Anke non so se Minix ċert jekk nafx nispjega lil nnifsi fil-lingwa tagħkom, anzi fil-lingwa Taljana tagħna. Jekk nieħu xi żball, ikkoreġuni. Hawnhekk naraw li l-Papa l-ġdid waqt il-pussess tiegħu qed jilqa' lill-Kardinal Wyszynski, il-primat ta' pajjiżu il-Polonja. U jgħat jilqa' wkoll il-Kardinal Ġermaniż Joseph Ratzinger, dak li kellu jsir Papa warajh 26 sena wara. non abbiate paura. La tibżawx. Aprite. Iftħu l-bibin tagħkom, anzi jiftħu beraħ il-bibin tagħkom għal Kristu.